Id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u l-Kura fil-Komunità se jibda joffri servizz ta' tabib għall-anzjani li għandhom aktar minn 60 sena li jgħixu fil-komunità u li jkollhom problemi ta' saħħa komplessi. Id-detalji dwar dan is-servizz ġdid tħabbru mill-Ministru responsabbli ġewwa Etienne Bela li spjega kif professjonisti fil-kura tas-saħħa se jkunu qed jidentifikaw lill-anzjani eligibbli. Fost l-anzjani li jistgħu jgawdu minn dan is-servizz hemm dawk li mhumiex diġà igawdu minnu mid-Dipartiment tal-Kura Primarja jew li mhux benefikaw minn servizzi oħra relatati. Magħhom eliġibbli wkoll l-anzjani li ma jistgħux joħorġu mid-dar u dawk li jbatu minn diversi kundizzjonijiet ta' saħħa. It-tabib tal-komunità se jkun qed jaħdem fuq il-każi tal-anzjani eliġibbli għal dan is-servizz u bi pjan ta' kura medika l-anzjani jirċievu trattament skont il-ħtiġijiet partikolari tagħhom. Aħna konxi li fil-komunità għandna diversi persuni li ibatu bi problemi ta' saħħa, problemi mediċi ta' natura komplessa. Għalhekk id-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità qed iniedi dan il-proġett fejn speċjalist, general practitioner, ġifieri t-tabib tal-familja, ħajkun jista' isegwi dawn il-każi wara li jiġu irriferuti minn tim ta' professjonisti apposta. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jagħmel kuntatt maċ-Ċentru Servizz Anzjan fuq in-numru 2278 8900. F'Għawdex wieħed jista' jagħmel kuntatt fuq in-numru 2278 8238.